Merħba, inti l-gardarobba tiegħek fiha kollox sibat pulit fiha? Jew xeba mbarazz kollox fuq xulxin? Il-ktib li għandi llum jismu Lingwanti Maġiċi jagħmlu ħbieb ġodda. Kitba ta' Nabela Zoppardi bil-illustrazzjonijiet ta' José Luis Ocaña, pubblikazzjoni ta' Horizons. X'ġara? X'inqala? Dan xajjatu li kieku dak il-ħin x'ħadd fetaħ il-gwardarobba kien jibqa' bħalqu miftuħ. Inkwanti fuq xulxin, kpiepel u briert jirrumblaw u xalel oqda waħda. X'kien ġara? Jek tazzarda toqros li darbohra, kif titħollizi ma niqafx il-wersaq. U ma jimportax mill-maġija li għanna, għax issa ċibajt. ċaċinta, wiċċ aħmar daqs il-peprin, kienet għada kif ħadet kedda ta' barra minn hawn. Seraċina ma waqfitx tinki dakinhar. Kif rat li ċaċinta ddur biex tkellem lil Karmelu, kappell b'xoffa kbira u ħamra, qarsita qarsa li ma bħala. ċaċinta ma felħitx iktar għax kienet ilha taqla u dan l-aħħar xejn ma kienet ittieħu gost din il-gwardarobba. Il-geġġuġija tal-ingwanti kpiepel u xalel kienet wisqalija. Imnalla kien hemm Belinda tagħmilha ftit kuraġġ u tferraħha bl-istejjer li kienet tirrakonta. Lizzy, it-tifla ċkejkna li kienet tistaqsi lin-nanna taħdmilha l-ingwanti għall-kollezzjoni, issa kellha 12 sena. In-nanna Gerit kienet għaddiet l-affarijiet tas-suf li kienet iżżomm f'kamra antika fid-dar tagħha lil Lizzy. Għax għajnejha ma baqgħux li kienu. Qabel ma neħħit kollox, aċċertat ruħha li Lizzy kienet tagħmel tagħmel varjetà kbira ta' xogħol. L-entużjażmu ta' Lizzy għall-kollezzjoni żdied. Iżda mhux talli kellha ngwanti ta' kulur u għamla, iżda ħadet interess ukoll fix-xalel, l-iskufji u l-kutri, il-koll maħduma mis-suf. Tassew kellha ħila taħdem. Lena tagħha turi l-Gerit xi ħaġa ġdida li tkun ħadmet u n-nanna kienet titpaxxa tismaħħa tektek il-labar ma' xulxin. Gerit kienet tiftakar fiha nfisha żgħira taħdem is-suf momma u ta' xar snin kienet qisha mhux hi biex taħdem is-suf. Allura x'inhi dil-biċċa tal-kpiepel u l-brieret. U Lizzy li issa kien farfar ġmielu kien iħobb il-moda. Il-flus li kien jaqla mill-part-time kien imur jixtrihom xi papoċċi u ġakketta ġdida. Iżda żgur li din il-moda ma kienx waħda jilbes il-kpiepel antiki. In-nannu Ġużu, Alla jaħfirlu, kien ħallilu l-brieret u l-kpiepel tiegħu bit-tama lin-neputi jieħu l-istess xeħta. Dik li dejjem b'xi beritta jew kappell f'rasu. Iżda hu Lizzy mhux talli ma kienx irid jilbishom, talli lanqas biss riedhom f'kamartu. Allura x'għamel? Fetaħ il-gwardarobba taħtu u beda jixħidhom hekk bla doċċ. U daqs li kieku l-brieret, il-kpiepel, il-kollezzjoni ta' Lizzy kienu kollha imbarazz. Deffes minn hawn u deffes minn hemm ma' żmien iktar beda jonqos l-ispazju fil-gwardarobba. Lizzy kienet tirrabja. Imma mbagħad qalet, imma kif ma tistax tifhem li din il-kollezzjoni tiegħi? Mhux fil-gwardarobba qegħdin, mela mhux biex tilbishom tajbin. Bl-infuħu tnaffir tagħha, Lizzy ma kienet tieħu xejn. Dan l-aħħar donhom ħlifiet lehom u ma sarux. Għadda dak iż-żmien meta kienu jieħdu pjaċir jilagħbu xi logħba fil-kumpanija ta' xulxin, minkejja li bejniethom kien hemm 6 snin. Huwa kienet jikber u minn mindu beda jaħdem fil-weekends iktar sar jagħmilha mal-kbar. Min-naħa l-oħra, Lizzy ma setax tifhem lil huwa u kienet taraħ li kibritlu rasu. U għalhekk bil-paċenzja kollha kienet qatta nofs ta' nar torganizza dik l-imbirka gwardarobba. Bejn l-ingwanti u x-xalel tagħha u l-kpiepel u l-brieret ta' huwa, kulħadd kien jerġa' jsib ruħu mafeċ fuq xulxin. Af xi dwejja, xi klastrofobija sar hawn! Tennit ċaċinta. U dix kelma tqila hi, qaltilha Luċija. Mhux veru jew. Lanqas nifs ma nistgħu nieħdu ġedin il-gwardarobba, aħseb wara niċċaqalqu. Komplet Belinda. Anke Lizzy kienet inkwatata sew dwarhom dan l-aħħar. Bejn xtaqet li tibdilhom posthom ħalli joqogħdu aħjar milli kienu u bejn ma rridix paxxi lil huwa għat-traskuraġni li kellu. Allura tgħid, jiena u int meta nagħlqu l-biba tal-gwardarobba wkoll għandna xi affarijiet li huma maġiċi u li jibdew jitkellmu. Uħu Lizzy għamel sew li jitfa' dak kollu li ma jridx fil-gwardarobba tagħha. U tgħid min kienu daw il-ħbieb ġodda li l-ingwanti kienu se jagħmlu ħbieb magħhom. Ħankompli naqra jien għal darb'oħra.